Ġimgħa waħda u episodju wieħed biddel għal kollox it-tonalità ta' kif il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Anne Fenech titkellem dwar il-Panama. Minn diskors fejn il-Panama kienet għal kollox ħażina, illum Anne Fenech saret tikkwalifika kliema u dan għax kumpanija li għandha sehem fiha hi toffri servizz f'dan il-pajjiż. Minn tal-inqas tal-ħadd li għadda meta One News żvela l-istorja. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa li għaddiet Fenech kienet iddikjarat hekk dwar il-Panama. Għaliex qegħdin nitkellmu fuq kumpanija li ġiet iffurmata f'ġurisdizzjoni li hija segreta, mhijiex miftuħa l-iskrutinju, u meta inti tifforma kumpanija f'post fejn ħadd ma jista' jkun jaf id-dettalji tagħha, allura jqumu suspetti. Iżdissa Anne Fenech ikkonfermat kif Fenlex offrit servizzi biex persuni jmorru f'din il-ġurisdizzjoni li fi kliema mhux miftuħa l-iskrutinju. Dan waqt programm fuq Net Television fejn marret tispjega l-inkonsistenza tagħha. U Fenlex bħal waħda minn ħafna minn dawn il-soċjetajiet kif għadu kemm intqal dan is-servizz, fit-2003 kellha klient u dan il-klient rrid jiftaħ din il-kumpanija il-Panama u l-Fenlex allura enitu jiftaħ dil-kumpanija il-Panama. Dokument li pubblika One News fl-aħħar jiem wera kif kienu tnejn il-kumpaniji li Fenlex għenet jinfetħu fil-Panama. Il-pajjiż li sakemm saret magħruf din l-aħbar dwaru Anne Fenech kienet tajtek. Huwa ħażin li xi ħadd ikollu interess f'entità li ma tistax tiġi taħt skrutinju,